Il-vuċi tal-libertà għandu dritt li jibqa' jinstema' f'pajjiż liberu bħal tagħna, għax Daphne Caruana Galizia rrappreżentat il-libertà tal-espressjoni fejn kulħadd jista' jgħid dak li jħoss bil-protezzjoni tal-awtoritajiet tal-pajjiż taqbel jew ma taqbilx ma dak li tkun qalet. Hekk qal il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija fl-għeluq tal-mozzjoni mresqa mill-Oppożizzjoni biex inħatar bord ta' inkjesta dwar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. L-Oppożizzjoni trid illi tkun taf jekk dak il-leħen setax jibqa' jitkellem, setax jibqa' jajjat, setax jibqa' jidwi. Huwa ċar li l-gvern issikket il-verità dejjem ried, iwaqqaf dak li hu l-espressjoni ħilsa dejjem ried, imma aħna naċċertaw illi jivvotax favur jew kontra il-gvern, l-Oppożizzjoni ħatibqa' titkellem għas-sewwa, ħatibqa' tgħid dak li hu minnu, ħatibqa' hi illi tkun il-leħen tan-nies, il-leħen tat-tajjeb, il-leħen illi dejjem ifittex u jrendi il-ġustizzja f'pajjiżna. Adrian Delija qal li l-Oppożizzjoni temmen fil-ħajja mill-konċepiment sal-mewt u li din għandha tkun protetta f'kull livell. F'ebda ċirkostanza, taħt ebda tip ta' motivazzjoni skużant, għall-ebda raġuni mu aċċettabbli, skużabbli bl-ikbar tiġbid tal-immaġinazzjoni li persuna tajt xtajt tagħmel x'tagħmel b'xi mod jiġi ġustifikat it-trażżin il-qtil ta' dik il-persuna. Il-kap tal-Oppożizzjoni ċara li mhux minnu li b'din il-mozzjoni se jkun qed jiddeċidi l-politiku minflok il-qrati, dan meta f'sentenza riċenti tagħha il-Qorti Kostituzzjonali tkellmet b'mod ċar meta kienet iddeċidiet li d-Deputat Kummissarju tal-Pulizija jitneħħa mill-investigazzjoni dwar dan il-qtil. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li din il-mozzjoni titlob li kull min ikun parti mill-entitajiet tal-Gvern ikun qed jara li l-ġustizzja qed issir u qed issir sew. Dan għaliex il-Partit Nazzjonalista jemmen li kulħadd għandu dritt li l-ġustizzja ssir. Jekk naqraw il-mozzjoni tagħna illi qiegħda tuża struttura eżistenti, liġi illi teżisti, ċertament l-argumenti kollha li smajna il-lejla min-naħa tal-Gvern m'għandhom ebda sostanza, m'għandhom ebda saħħa, m'għandhom ebda raġuni ħlief li joskuraw u jostru il-verità. Adrian Delija kompla li l-Gvern irid biss jostor il-verità u danu konferma ta' dak li la tajt l-Oppożizzjoni li maħniex ngħixu f'pajjiż normali. Maħniex qed ngħixu f'pajjiż normali, għax f'pajjiż normali ma jinqatilx min jesprimi l-opinjoni tiegħu, f'pajjiż normali ma jissikkitx min jipprova jgħid l-opinjoni tiegħu, f'pajjiż normali il-ġurnalisti ma jinqatlux. Il-mozzjoni mresqa mill-Oppożizzjoni tisħaq il-kundanna l-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia fil-waqt li tinnota kif sal-lum għadu ħadd ma wieġeb dwar fejn waslet l-investigazzjoni biex jinqabad il-mandant u għax inħoloq ambjent ta' impunità, l-Oppożizzjoni għadha qed titlob għar-riżenja tal-Kummissarju tal-Pulizija u tal-Avukat Ġenerali. Meta inti tgħix taħt gvern li jippermetti illi l-ħażin ma jkollux konsegwenza, meta inti tgħix taħt gvern illi il-ħażin jgħidlu tajjeb u dak li huwa ħażin jiskużah u illi l-kultura tax-xejn mhu xejn tiġi promulgata, allura jistgħu iseħħu ċerti affarijiet. Adrian Delija qal li l-Oppożizzjoni qed tissostni li l-bord ta' inkjesta għandu jkun indipendenti għax ma temminx fil-mod kif qed jaħdem l-Avukat Ġenerali. Minnaħa l-oħra tenna li l-Kummissarju tal-Pulizija għandu dmir jipproteġi l-ħajja ta' kulħadd, anke jekk Daphne Caruana Galizia nnifisha kienet ċaħdet din il-protezzjoni. Il-votazzjoni dwar il-mozzjoni mresqa mill-Oppożizzjoni u xi emendi mresqa se jittieħdu l-4 12 ta' Diċembru.